Kien għal-ħabta tal-11 tal-ħadd filgħodu meta impjegat fir-ristorant La Roma f'Taslima kien qed jipprepara għal ġurnata xogħol oħra. Dak il-ħin fil-ħanut ma kien hemm ħadd. Hemm minnhom daħal barrani biex jixtri s-sigaretti li wara xi ħin idur ħareġ il-barra u l-impjegat mar ikompli lesti xi xogħol fil-kċina. Il-barrani ħal-okkażjoni u kif ra ir-ristorant vojt daħal lura. Ipponta fejn kien hemm il-cash register minn fejn seraq madwar 3,000 euro. Sejt ir-restorant Mario Pisani qal lil One News li l-flus li kien hemm fil-cash register dak il-ħin kienu l-pagi tal-ħaddiema li jitħallsu kull nhar ta' ħadd. Kurjuż il-fatt kif qabel daħal fir-restorant, il-barrani għamel xi ħin fil-Lukanda Roma li tinsab biswit l-istess ħanut. Peress li l-ħanut huwa mammar b'numru ta' kameras tas-sigurtà daw qabdu l-filmat tal-mument xejn il-barrani wettaq din is-serqa. Il-filmati ġew mogħdija minnu fih lill-pulizija li għadha għaddejja bit-tfittxija tagħha għal dan ir-raġel barrani.